Kulħadd jgħid li għajjen mill-istess stejjer li l-affarijiet ma jinbidlu qatt. Fuq gazzetti kulħadd jikteb qawwa din id-darba biżejjed. L-istess uġuħ, l-istess wedit. Imma tiġi l-ġurnata tal-vot, Il-memorja sir kemm xejn selettiva u kollox jerġa' jibda mill-ġdid. Jgħidu li poġġu l-pajjiż l-ewwel li m'għadhomx jaqgħu għal kliem sabiħ. imma fil-biljett żgħir tal-vot xi ħaġa dejjem terġa' tinqaleb. Kontra l-kurrent, kollox kontra, ngħidu kollox u nagħmlu l-istess. Nilmentaw is-sena kollha, imbagħad nerġgħu nagħtu kollox lura. Kontra l-kurrent, kollox kontra, ngħidu bil-qawwa daqshekk. Imma fil-kakxa tal-vot il-kliem jinħal bħal il-ma'. Facebook mimli b'opinjonijiet sħan, Kulħadd espert f'5 minuti, dan skandlu ma naqbilx tradituri. kummenti teluf ta' reazzjonijiet. Imma l-għada l-istess persuni Prosit Ministru, kemm ġiet tajjeb fir-ritratt. il-kritika tinxef ma l-istorbju u tfaħħar dak li l-bieraħ kien problema. Żewġ partiti saru pezza waħda, Timijiet li ma jinbidlux, tajt dan mhux sew. imma fil-fond Il-linja tibqa' magħluqa sew. Kontra l-kurrent, kollox kontra, ngħidu kollox u nagħmlu l-istess. Nilmentaw is-sena kollha, imbagħad nerġgħu nagħtu kollox lura. Kontra l-kurrent, kollox kontra, biżżejjed. ngħidu bil-qawwa. Imma fil-kaxxa tal-vot il-kliem jinħal bħal il-ma'. Politikant isir artist u eroj għal-ġurnata, U l-erbieħ jinbidlu mal-kamera. il-mistoqsija mhix minnu fil-poter, Imma min iżommu